Kemmu importanti li il-poplu Malti jiċċelebra l-agrikoltura ta' pajjiżna. Hekk stqarr il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Agrikoltura u s-Sajt Tony Bezzina meta s-sibt filgħodu żar l-Agrifair, fiera bilan li l-poplu Malti Wawċi jesperjenza u jitkellem dwar x'involvi xogħol il-bdiewa u s-sajjieda lokali. Tony Bezzina insista dwar l-importanza li jiġu organizzati aktar avvenimenti bħal dawn. Din hija vetrina tal-prodott lokali Malti fejn din jesebixxu diversi bdiewa raħħala u wkoll hemm prodotti tas-sajd li fieri bħal dawn, speċjalment ta' dal-kobor edha fiera fuq 3 ijiem dit il-bieraħ u għandha saħda il-ħadd biex ngħidlek iktar tagħmel il-poplu konxju l-ewwel nett tax-xogħol involut f'da s-settur, is-settur tal-agrikoltura u sajd, però wkoll l-importanza tal-prodott lokali Malti. Id-Deputat Nazzjonalista saħaq li f'dawn iż-żminijiet ta' inċertezza minħabba l-gwerra fl-Ukrajna huwa importanti aktar minn qatt qabel li l-Gvern Malti jinvesti serjament fil-prodott lokali bilan li kemm jista' jkun insiru poplu aktar indipendenti u nipproduċu l-iker neċessarju għaċ-ċittadini tagħna. Jiena ngħid mhux issa jiena kelli dal-qasam madwar 7 snin ilu indi ngħid għal da żmien kollu unna ngħidu anke bħala Partit Nazzjonalista għal diversi snin li dal-qasam irridu nieħdu ħsiebu għax inkella meta jinqalgħu kriżijiet bħal pandemija u nkella bħal gwerra li hemm fl-Ukranja jekk ma nkunux sufficient jaf ikollna problemi f'pajjiżna. Tony Bezzina sostna li l-avvenimenti bħal dawn huma ferm importanti kemm biex jitgħallem il-poplu Malti kif ukoll biex jitgħallmu it-tfal li fil-futur jistgħu jkunu interessati li jażlu karriera f'dan il-qasam. L-ewwel nett għandu jkun hemm dak li jkun anke minn età żgħira nibdew nagħlmu li anke jirrikonoxxi anke l-prodott lokali. Però naħseb ukoll li wasal li narġgħu jkun hemm istituzzjonijiet apposta illi minn età żgħira jkun jista' jmur fihom jitgħallem f'dal-oqsma ħad nipprovdulhom l-għodda biex aktar żgħażagħ u tfal jinġibdu lejn dawn is-setturi biex bekk da s-settur nkomplu mmexxuhom iktar il qudiem. Jurgen Xerri għal Net News.